Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. A warm greeting to the members of the Diplomatic Corps. Thank you for being present on this special occasion. U merħba kbira lill-membri kollha tal-Parlament. Intom tibdew ix-xogħol importanti għal ġid tal-pajjiż. Nitolbu l-għajnuna ta' Alla u l-barka ta' Alla fuqkom il-koll u fuq il-pajjiż tagħna. Kuti, jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jingħad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox f'idejk jinsabu l-qlub tal-bnedmin u l-jeddijiet tal-popli. Ħares fit-tjiba tiegħek lejn dawk li għandhom is-seta jiggvernawna. U bil-grazzja tiegħek għamel li l-popli kollha tad-dinja ikollhom risq tajjeb, paċi sħiħa u libertà reliġjuża. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Proverbi. Ibni, insix it-tagħlim tiegħi, iżda żomm f'qalbek il-kmandamenti tiegħi, għax għomor twil u ħafna snin u risq tajjeb iġibulek. It-tjieba u l-fedeltà tħallihom xi ħalluk, ma għonqok orbothom, iktibhom f'qalbek. Hekk issib xorti u sem tajjeb quddiem Alla u l-bnedmin. It-tama fil-mulej qalbek kollha u tafdax fl-aqal tiegħek. Fi ħaħseb f'kull ma tagħmel u jwittilek triqatek.
Toqgħodx taħseb kemm inti jaref, imma ibża mill-mulej u warrab mill-ħażen. Ħajkun dan is-saħħa ta' ġismek u d-duwa għal għadmek, weġġaħ lill-mulej b'ġidek u bl-ewwel dħul tal-qleħ tiegħek u jimplew bil-qamħ l-imħażen tiegħek u li masar bl-inbit ifuru. Ibni, tistmerx it-talim tal-mulej u tiddejjaqx bit-twittib tiegħu għax il-mulej widdeb lil min iħobb u jakkes l-ibnu l-maħbub. Ħieni min isib l-erf u l-bniedem li jikseb id-den għax l-erf jiswa aktar mill-fidda u l-ġid li jġiblu u aħjar mid-deb. L-erf u eżes mill-ħaġar prezzjuż, kull ma tixtieq qalbek ma jiswix daqsu. Omor twil fidu l-lemenija, għana u ġieħ fix-xellugija. Fihom għaxqa triqatu kollha slim modijietu u s-siġra tal-ħajja għal min ħadnu ħiniju min iżomm sieħ miegħu. Il-kelma tal-mulej. Is-salm responsarjali. Ibgħat l-ispirtu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Ibgħat l-ispirtu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nisken. Jien qed lill-mulej int sidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. It-twajbin huma l-kbar f'din l-art. Fihom il-għaxqa kollha tiegħi. Ibgħat l-ispirtu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. L-lem tagħhom ikatru dawk li jaħtru Alla oħra. Lil dawn ma nsawwabx id-dem b'sagrifiċċju, anqas isimhom ma nsemmi b'xuftejja. Ibgħat l-ispirtu tiegħek u ġeddet il-wiċċ tal-art. Mulej, int is-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Int iżżomm f'idejk xortija. Il-kejl tani art li taxxaq, messni sem tas-sew għall-qalbi. Ibgħat l-ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Imbirek lill-mulej li tani l-fema imqar bil-lejl qalbi tallimni. Inżomm minn mulej dejjem qudiemi għax bih fleminti qatt ma nitħarrek. Ibgħat l-ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Ibgħat l-ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Int tallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek. Ibgħat l-ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. It-tieni qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, qisu li l-imħabba tagħkom ma tkunx wiġġ ieħor, taħmlux il-ħażen, żommu mat-tajjeb. Ħobbu lil xulxin bħal aħwa u fittxu li tistmaw lil xulxin. Tħallux il-ħrara tagħkom tibret, tħeġġu fl-ispirtu, aqdu lill-mulej. Ifirħu bit-tama u sabru flem u jitolbu bla waqfin. Aqsmu ġidkom mal-qaddisin li jinsabu fil-bżonn. Ilqgħu f'darkom lil barranin. Birku lil dawk li jippersegwitawkom. Birku u la tistħu qatt l-ħadd. Ifirħu ma' min jifraħ. Ibku ma' min jibki. Aħsbu f'xulxin l-istess. Taħsbux fi ħwejjeġ kbar, imma ffittxu l-umiltà. Tamluwiex ta' orrif, troddu lil ħadd deni b'deni. Ħajkun ħsiebkom
filli tagħmlu it-tajjeb quddiem il-bnedmin kollha. Jekk jista' jkun sakemm ikun ġej minnkom, għejxu fil-paċi ma' kulħadd. Tivvendikawx ruħkom bidejkom. Eżistjej. Imma ħallu l-korla talla tagħmel għax hekk hemm miktub. Għalija il-vendetta jien inħallas jgħid il-mulej. Jekk l-għadu tiegħek bil-ġuħ, itimgħu. Jekk bil-għaġġ isqih. Jekk tagħmel hekk tkun qed tiġma' ġamar jaqbad fuq rasu. Tħallix il-ħażen jirbħek, iżda irbaħ il-ħażen bit-tajjeb. Kull bniedem għandu jobdi lill-awtorità ta' fuqu. Ma hemmx awtorità jekk mhix ġejja minn Alla. Għalhekk dawk li jeħduha kontra l-awtorità ikunu qegħdin jeħduha kontra l-ordni imwaqqaf minn Alla. U dawk li jeħduha kontra Alla ikunu qegħdin jiġbdu kundanna fuqhom innifishom. Jibżaw mill-awtoritajiet mhux dawk li jagħmlu t-tajjeb, iżda dawk li jagħmlu l-ħażin. Trid ma tibżax min għandu s-seta, għamel it-tajjeb u jkollok ukoll it-tifħir minn għandu. Għax għaddejt Alla u għal-ġid tiegħek, jekk int tagħmel il-ħażen, ibża minnhom. Mhux għalbxejn il-kap iġib ix-xabla u l-Ministru Alla biex jikkastiga u jitħallas minn min jagħmel ħażen. Għalhekk jeħtieġ li toqgħodu għall-awtoritajiet mhux biss minħabba l-korla, imma wkoll minħabba l-kuxjenza. Għalhekk ukoll ħallsu t-taxxi għax l-awtoritajiet huma uffiċjali ta' Alla għal dan ix-xogħol. Meta jagħmlu dan, ikunu qegħdin jaqdu dmirhom. Għatu lil kulħadd dak li ħaqqu. Taxxi lil min imissu. Dazzju lil min imissu d-dazzju. Rispett lil min imissu ir-rispett. Ġieħ lil min imissu ġieħ. Tkunu obbligati lejn ħadd, ħlief li tħobbu lil xulxin. Kull min iħobb ikun ħares il-bqija tal-liġi. Għax il-kmandamenti la tagħmilx adulterju, la toqtolx, la tisraqx, la tkun xrejb. U kull preċett ieħor, u li ma hu, kollha jinġabru f'kelma waħda. Ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. L-imħabba ma tagħmilx deni lill-proxmu, mela l-imħabba hi l-milja tal-liġi, il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lil Alla. Ejja, Spiritu Santu, imla l-qlub tal-fidili tiegħek u kebbes fihom in-nar ta' mħabtek. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kien hemm raġelani li kellu amministratur u lil dan xlewh lil sidu li kien jagħti berbaqlu ġidu. Għalhekk is-sid sejjaħlu u qallu: Dan x'inhu li qed nisma' fuqek? Agħtini kont tal-amministrazzjoni tiegħek għax ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi. L-amministratur bejn u bejn ruħu qal: Issa x'sejjer nagħmel, la darba sidi se jneħħini mill-amministrazzjoni. Immur nażaq ma niflaħx, nittallab, nistħi.
Nafx nagħmel ħalli meta nitwarrab minn fuq din l-amministrazzjoni insib li ħaddieħor li jilqani għandu. U wieħed bata għal dawk li kellhom jagħtu lil sidu. Kemm għandek tagħti lil sidi? Staqsa lill-ewwel wieħed. Midbar mil żejt wieġbu dak. Oħroġ il-karti tiegħek qallu l-amministratur. Oqgħod bil-qiegħda malajr u ikteb 50. Lil ieħor staqsih. U int kemm għandek tagħti? Miċ xkwara qamħ wieġbu. Qallu oħroġ il-karti tiegħek u ikteb 80. U s-sit faħru lil dak l-amministratur ħażin tal-li ħadem brasu. Għaxu li din id-dinja jimxu bilaqa l-iktar minnu li tiddawl ma' minnu tal-qata tagħhom. U jiena ngħidilkom, għamlu għalikom infuskom ħbieb taqlih il-ħżunija, ħalli meta jonqoskom jilqawkom fl-erejjex ta' dejjem. Minnu fidil f'ħaġa tas-sew żgħira u fidil ukoll fil-ħafna. Minnu diżonest f'ħaġa tas-sew żgħira u diżonest ukoll fil-ħafna. Jekk mela ma wrejtux ruħkom fidili fil-qlieħ il-ħażin, min se jafdalkom il-ġid veru? U jekk ma wrejtux ruħkom fidili f'dak li hu ta' ħaddieħor, min se jagħtikom dak li hu tagħkom? Ebda għaddej ma jista' jaqdi żewġ sidien. Għax jew ikun jobgħod lil wieħed minnhom u jħobb lil ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jistmell lil ieħor. Ma tistgħux taqdu lil Alla u lill-flus. Il-Fariżej li kellhom ir-reba għall-flus, meta semgħu jgħid dan, qabdu jiddieħku bih. Iżda hu qalilhom. Intom dawk li tagħmluha ta' nissewwa f'għajnejn il-bnedmin, imma Alla qalbkom jafa. Għax dak li f'għajnejn il-bnedmin hu kbir, quddiem Alla hu mistkerraħ. Sa żmien Ġwanni kien hawn il-liġi u l-profeti. Minn żmien Ġwanni lil hawn qiegħda tixxandar is-saltna ta' Alla. U kulħadd qiegħed jitħabad bi sħiħ għaliha. Il-kelma tal-mulej. Ħuti, qisu li l-imħabba tagħkom ma tkunx wieġeb ieħor. Taħmlux il-ħażen, żommu mat-tajjeb. Ħobbu lil xulxin bħal aħwa. Fittxu li tistmaw lil xulxin. Tħallux il-ħrara tagħkom tibret, tħeġġu fl-ispirtu, aqdu lil-mulej. Ifirħu bit-tama, stabru fil-hemm, itolbu bla waqfien. Aqsmu ġidkom mal-qaddisin li jinsabu fil-bżonn, ilqgħu f'darkom lil barranin. Birku lil dawk li jippersegwitawkom, birku u la tistħu lil ħadd. Ifirħu ma' min jifraħ, ibku ma' min jibki. Aħsbu f'xulxin l-istess. Taħsbux fi ħwejjeġ kbar, imma fittxu l-umli. Tamlu ix ta' orrief. Troddu lil ħadd deni b'deni. Ħajkun ħsiebkom fil-li tagħmlu t-tajjeb quddiem il-bnedmin kollha. Jekk jista' jkun, sakemm ikun ġej minnkom, għejxu fil-paċi ma' kulħadd. Jalla dan il-kliem tal-Apostlu missierna San Pawli smajna fit-tieni qari llum. Ikun għal kull wieħed waħda minnkom ta' awgurju intom u tibdew dan is-servizz importanti lin-nazzjon, lil pajjiżna, lir-Repubblika. Intom eżis membri parlamentari illum tieħdu l-ġurament solenni biex tkunu parti mill-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż li tirrappreżenta l-poplu tagħna u li għandha d-dover tagħtina liġijiet li jkunu espressjoni tar-raġuni, tal-ordni u tal-ġid komuni. Nawguralkom ħafna fil-ħidma tagħkom u jalla l-ħidma tagħkom tkun espressjoni
ta' dik l-imħabba politika li xandar b'mod profetiku l-dusija tiegħu il-Papa Franġisku fl-ittra enċiklika tiegħu Fratelli Tutti. Fil-fatt nixtieq nieħu spunt mill-esperjenza straordinarja li kellna fi żjara tiegħu fostna ftit tal-ġimgħat-ilu. Nfakkar il-kliem meqjus li tagħna proprju quddiem l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż meta fis-sala tal-Gran Kunsill fil-Palazz tal-Gran Mastru il-Papa indirizza lis-soċjetà ċivili u fakkar fil-patrimonju straordinarju ta' pajjiżna. U talab biex aħna nkunu tassew laboratorju ta' ġustizzja soċjali, ta' paċi soċjali. Eżempju ta' kif ikollna konvivenza soċjali tajba. Il-Papa dikinhar ta' 2 ta' April qal bħala garanzija ta' konvivenza soċjali tajba. Mhux biżżejjed li jissaħħaħ is-sens tal-appartenenza, jeħtieġ jissaħħaħ is-sies tal-għajxin komuni li jieqaf fuq id-dritt u l-legalità. L-onestà, il-ġustizzja, is-sens ta' dmir u trasparenza huma pilastri essenzjali ta' soċjetà ċivilment avanzata. L-impenn biex jintemmu l-illegalità u l-korruzzjoni għandu jkun qawwi bħal rieħ li meta jonfoħ mit-tramuntana inaddaf il-kosta tal-pajjiż. U jalla dejjem jibqgħu jkunu kkoltivati l-legalità u trasparenza li jippermettu li jitqaċċtu mill-eruq il-ħajja ħażina u l-kriminalità li huma marbutin fl-imkien minħabba li l-aġir tagħhom ma jsirx fid-dawl tax-xemx. Il-Papa tagħna kliem straordinarju fuq il-missjoni tal-politikant u hawnhekk nixtieq nislet l-erf tal-dusija tiegħu il-Papa Franġisku mill-enċiklika Fratelli Tutti. U llum noffrih għal konsiderazzjoni u riflessjoni tagħkom. Il-Papa jgħid hekk li narfu li f'kull bniedem hemm ħuna jew oħtna u nfittxu ħbiberija soċjali li tinkludi lil kulħadd. Mhumiex sempliċement utopiji, affarijiet flajru, ħolm, xi ħaġa impossibbli li tagħmilha. Jeżiġu minna id-deċiżjoni u l-ħila li nsibu t-toroq effikaċi li jiżguraw il-possibilità vera tagħhom. Kull impenn f'din id-direzzjoni jsir taħriġ għoli tal-karità. Għax wieħed waħdu jista' jgħin persuna fil-bżonn, imma meta jingħaqad ma' oħrajn biex jagħti ħajja lil proċessi soċjali ta' fraternità u ta' ġustizzja għal kulħadd. Dan jidħol fil-qasam tal-aktar imħabba wiesa, tal-imħabba politika. Ifisser li nimxu lejn ordni soċjali u politiku li ruħ tiegħu hija l-karità soċjali. Għal darb'oħra jgħid il-Papa nagħmel stedina biex nivvalutaw mill-ġdid il-politika li hija vokazzjoni l-aktar għolja, i waħda mix-xejriet l-aktar prezzjużi ta' mħabba għax tfittex il-ġid komuni. Għal ħafna il-politika llum saret kelma kera u ma nistgħux nagħlqu għajnejna l-fatt li wara dan spiss hemm l-iżbalji, l-korruzzjoni, l-ineffiċjenza ta' xi politiċi. Ma dan inżidu l-istrateġiji li jimmiraw biex idajfuha għall-politika biex floka jqiegħdu l-ekonomija, il-ġustizzja, il-paċi, il-libertà, il-ħelsien, il-ġid komuni. Għal ħafna il-politika llum saret kelma kera u ma nistgħux nagħlqu għajnejna l-fatt li wara dan spiss hemm l-iżbalji, l-korruzzjoni, l-ineffiċjenza ta' xi politiċi. Ma dan inżidu l-istrateġiji li jimmiraw biex idajfuha għall-politika biex floka jqiegħdu
jew biex jaħkmuha b'xi ideoloġija. Minkejja dan kollu tista' d-dinja tiffunzjona mingħajr politika, jistaqsi l-Papa. Tista' ssib triq effikaċi lejn il-fraternità universali u l-paċi soċjali mingħajr politika tajba? Ir-risposta tal-Papa ovvjament hija le. Għandna bżonn il-politika u għandna bżonn partiti politiċi magħmula minn nies determinati li jwettqu u jagħmlu xi ħaġa. Għandna bżonn ta' politika li taħseb viżjoni wiesa u li ġib il-qudiem viżjoni integrali ġdida li tinkludi fid-dialogu interdixxiplinari id-diversi aspetti ta' momenti ta' kriżi. Il-Papa Franġisku qed jitkellem dwar politika b'saħħitha li kapaċi ġib riforma fl-istituzzjonijiet, tikkoordinhom, tagħnihom bi prattika tajba u li tippermetti li jnelbu il-pressjonijiet u d-dewmien vizzjuż. Dan ma nistgħux nitolbuh mill-ekonomija. Lanqas nistgħu naċċettaw li din tieħu f'idejha il-poter reali tal-Istat. Fi ftit kliem min qed jikmanda, il-flus jew il-ġid komuni. Il-Papa jgħid quddiem tanċejriet ta' politika żbaljata li jaraw biss l-interess immedjat. Infakru li l-kobor tal-politika jidher meta f'mument diffiċli wieħed jaġixxi skont prinċipji għoljin u jaħseb fil-ġid komuni fit-tul. Il-poter politiku jbati sew biex jilqa' dan id-dmir fi proġett ta' nazzjon u iżjed fi proġett komuni għall-umanità tal-lum u ta' għada. Naħsbu f'dawk li qed jiġu warajna mhux għax dan ħajservina għal fini elettorali, imma xu dak li teżiġi il-ġustizzja awtentika. Il-Papa jiddistingwi bejn imħabba mqanqla mill-urġenza bħal meta tara xi ħadd li ħassu ħażin fit-triq u inti titqanqal u tgħinu biex għax it-tjubija qiegħda f'kull bniedem u ma naqtgħux qalbna mit-tjubija tal-bnedmin. Imma hemm ukoll imħabba tjubija ordinata. Xejt il-Papa. Ara kemm sabiħa din il-kelma tal-erf tal-Papa. I-karità li toqgħod qrib ta' persuna li qed bati. Immu karità wkoll ta' kollu li tagħmel anke mingħajr ma jkollok kuntatt dirett ma' dik il-persuna biex tibdel il-kondizzjonijiet soċjali li qed jitkawżaw id-batija tagħha. Aħna għandna nies twajbin, Sammaritani tajbin li jaraw l-urġenza u l-emerġenza u jirrispondu mill-ewwel. Imma l-politiku jaħseb fit-tul u jħares lejn l-erq ta' dik id-batija u jindirizza. Il-Papa isemmi żewġ eżempji ħelwin, jiena jimpressjonawni daw l-eżempji sempliċi tal-Papa. Jekk xi ħadd jgħin anzjan jaqsam xmara, insomma ma tantx għandna xmajjara aħna ngħidu wid profond. Jekk xi ħadd jgħin anzjan jaqsam xmara u din karità mill-aqwa. Il-politiku jibnilu pont. U anke din karità. Jekk xi ħadd jgħin lil ieħor billi jagħtih x'jiekol jagħmel tajjeb. Il-politiku joħloq għalih post tax-xogħol. U hekk ikun iħarreġ għamla aktar għolja ta' karità li tagħmel l-azzjoni politika tiegħu waħda tassew nobbli. Il-karità politika, jgħid il-Papa Franġisku, tidher ukoll f'qalb miftuħa għal kulħadd. Permettu li nirrepetiha di jekk jogħġobkom. Qalb miftuħa għal kulħadd. Din il-kelma tal-Papa nara kelma
li tamlilna kuraġġ biex nissuperaw il-mentalità tribali. Aħna u intom, huma u aħna. Sa mhux se nagħmluha f'ġurnata din. Nispera nilħqu nagħmluha ħanajdu f'seklu. Imma aħna bżonn naħdmu issa f'ħajjitna minn issa għal din il-ħaġa. Jiena magħkom. Il-politika fl-aħħar nett m'għandix tibża mit-tenerezza, mill-ħlewwa. Il-Papa Franġisku jgħidilna anke fil-politika hemm wisa biex inħobbu bil-ħlewwa. Ħafna drabi l-klim ta' bejnietna ikun jibes. Aħrax. Imma l-Papa jistaqsi, imma x'inhi l-ħlewwa? Il-imħabba li toqrob u tista' tmissa bidejk. Hija li li titlaq mill-qalb u tasal fl-għajnejn, fil-widnejn, fid-dirgħajn. Il-ħlewwa it-triq li mxew il-bnedmin li żjed qalbiena u qawwija. Qalb l-attività politika kollha li żgħar l-aktar dgħajfa, l-aktar foqra għandhom imissulna qalbna. Għandhom dritt li jirbħulna ruħna u qalbna. Iva huma ħutna u għandna nħobbuhom u nittrattawhom bħala tali. Il-politika tajba ma l-imħabba taqat it-tama. Jiena nawguralkom li min ħares lejkom jismakom jikber fit-tama għal-pajjiż u għad-dinja. Meta nħarsu lejha b'dan il-mod, il-politika hija iżjed nobbli mid-dera, mill-marketing, mill-bosta xejriet ta' spin medjatiku, mhix faċċata, mhix kożmesi. Dan kollu ma jiżrax ħliffirda mibeda u xettiċiżmu deżolanti li mhux kapaċi ifittex proġett komuni. Meta naħsbu fil-futur, kultant il-mistoqsijiet tagħna għandhom ikunu għal liema skop, lejn fejn qed nimmira tassew. Għax wara xi snin meta nirriflettu fuq il-passat tagħna jgħid il-Papa Franġisku, il-mistoqsija mhux se tkun kemm nies ċabċbuli, kemm ivvotawli, kemm kellhom idea tajba tiegħi. Il-mistoqsijiet forsi jweġġgħu wkoll se jkunu kemm imħabba poġġejt fix-xogħol tiegħi. Fi xent li l-poplu jimxi l-qudiem. X'marka ħallejt fuq il-ħajja tas-soċjetà? Liema rabtiet veri bnejt? X'qawwa pożittiva ħallejt toħroġ? Kemm żrajt paċi soċjali? Xi prodiċejt fil-post li fih li bih ġejt fdat? Nagħlaq bit-tislima speċjali li l-Papa Franġisku tal-il-pajjiż għażiet tagħna meta rrifletta fuq l-esperjenza tiegħu fostna fl-udjenza tal-4-6 ta' April 2022. Il-Papa għalhekk Malta tirrappreżenta l-jett u s-saħħa ta' ċkejknin. Tan-nazzjonijiet żgħar imma għanja fl-istorja u ċ-ċiviltà li għandhom imexxu l-qudiem loġika oħra, dik tar-rispett u tal-libertà. Il-loġika tar-rispett u anke l-loġika tal-libertà. Nippruvaw niftakruhom daw iż-żewġ kelmiet eżies li qed jissuġġerinna l-Papa. Naħdmu l-kol flimkien bil-loġika tar-rispett u tal-libertà. Tad-differenzi li jgħixu ma' xulxin kontra il-kolonizzazzjoni tal-iżjed qawwija. Għandna naraw biżżejjed it-traġedja ta' min jaħseb li hu qawwi biżżejjed biex jikkolonizza
jaħtaf lil ħaddieħor. Fil-bidu ta' din il-leġislatura nawgura u nitlob li bl-impenn u d-dedikazzjoni tagħkom Malta tkompli tikber f'ambjent fejn tassew nagħtu xhieda ta' rispett u ta' libertà u tal-kapaċità li minkejja d-differenzi aħna ngħixu ma' xulxin u l-progress tagħna ikun tassew il-promozzjoni tal-ġid komuni. Miġburin flimkien f'xirka waħda ta' mħabba, nitolbu lill-Alla jagħtina l-għajnuna kollha li neħtieġu biex il-koll flimkien naħdmu għal ġid ta' pajjiżna u tal-poplu kollu tagħna. Iqaf mulej, mal-Knisja tiegħek hija taqdi l-missjoni tagħha li turina triq tal-verità u l-ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħares lejdin l-art ħelwa, l-om li tatna isima, biex tkun dejjem nqala mill-valuri mnebħin mill-Vanġelu ta' Kristu għal ġid tal-Maltin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati erf u den lil dawk li għandhom it-tmexxija ta' pajjiżna biex ifittxu l-ġid tagħna b'rispett lejn il-valur tal-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kun dejjem magħna biex f'kull ma naħsbu, ngħidu u nagħmlu nagħtu xhieda tal-fidi tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek illum. U għal-ħnina tiegħek għatina dak li bil-ħila tagħna ma naslux biex nagħmluh għax bnedmin dgħajfa. Bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Qaddis mulej id-doni li qegħdin nofrulek u saffi l-femiet tagħna bid-dawl tal-Ispirtu Santu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U tela fil-għoli ta' smewwiet għad ħdejk in-naħa tal-lemin tiegħek u bagħat l-Ispirtu Santu fuq għoliet adottivi tiegħek kif kien wiegħed. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu u ntennu bla għeda. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull dussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqluk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Bil-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha.
talba ta' konsegrazzjoni tal-Parlament ta' Malta l-qalb imqassa ta' Ġesu li kienet saret mit-sena ilu fl-10 ta' frar 1922 f'dan il-katedral. O Ġesu Redentur Divin, aħna l-membri tal-Parlament ta' Malta f'dan il-jum ta' ferħ kbir li fakkarna fin-nawfraġġju providenzjali f'din il-gżira tal-Apostolu kbir tiegħek Pawlu li biħriġna mid-dlam tal-iżball għad-daw tal-Evanġelu. Umiljati quddiem il-preżenza divina tiegħek inġeddu l-isqarrija tal-fidi li approvajna bliġi u li wedulek solenament li nħalluha tmexxi l-imġiba tagħna. Ġesu, inġejt fid-dinja u ddikjarajt li inti triq, inti l-verità u l-ħajja. It-triq li twassal l-verità. Il-verità li tagħti l-ħajja u l-ħajja li tajjex lin-nazzjonijiet kollha u l-ġnus u tmexxihom fil-mogħdija ta' ċiviltà vera u tal-progress veru. Ħadd ħliefek, mela, ma jista' jgħinna nwettqu id-dmirijiet li l-poplu tefa' fuq spallejna. Kun int, o Ġesu, għall-Parlament tagħna, it-triq li tmexxih għall-osservazzjoni ta' dmirijiet ifrex fuq id-dawl li jeħtieġ biex jaraf tiegħu x'għandu jagħmel għal ġid ta' dan il-poplu. Bierek il-ħidmiet biex imberkin minnek ikollhom il-frott mixtieq. Għalhekk, mela, ħankun tassew milquh minnek it-talb li llum qed nagħmlulek għall-Parlament tagħna, għal dan il-poplu Malti, għal Malta kollha, dil-gżira minnek tant imbirga. Aħna nqiegħdu l-Parlament tagħna fil-qalb imqazza tiegħek u lila nikkonsagraw solenament. Żguri li ġo fik l-arka tas-salvazzjoni, l-għadu tal-infern ma jista' xejn għalih. Verġni bla teba, omna kollok tjubija, anġli kustodji ta' djoċesijiet kollha ta' Malta u ta' Għawdex, San Pawl Missiena, għaddesin protetturi tagħna, itolbu l-Ġesu għalina biex dan il-Parlament jisħoq li jkun milquh fil-qalb imqassa tiegħu, ibirku u jilqa' din il-konsegrazzjoni tiegħu li qed nagħmlulek. Grazzi. Amen. Nitolbu. U Alla inti xerret id-doni tas-sema fuq il-Knisja tiegħek. Ħares fija l-grazzja li tajta biex jibqa' dejjem jissaħħaħ fija d-don tal-Ispiritu Santu li s-sawabt fuqha u jkatrida l-frott tal-futur tal-fidwa ta' dejjem l-ikel spiritwali li bih tajjixa bi Kristu Sidna.
il-mulej ma'kom. miegħu. Ikun imbierek isem il-mulej. Issa Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. li għamel is-sema. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.